Il-Ministeru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Indafa Pubblika ħabbar li tlestew ix-xogħlijiet ta' titjib ta' sistema ta' drenaġġ biswit il-Bajja Sabiħa f'Birzebbuġa b'investiment ta' 3.1 miljun euro. Ix-xogħlijiet jinkludu l-installazzjoni ta' madwar 750 metru mejn ta' drenaġġ, 200 metru mejn ta' drenaġġ domestiku, 750 metru oħra mejn tal-ilma tax-xorb u servizzi ġodda tal-ilma tax-xorb madwar id-djar. Dawn ix-xogħlijiet indirizzaw l-isfidi tal-inġinerija f'ambjent ta' ilma baħar u ramel, kif spjega l-kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma, Karl Ċilja. Il-proġett fej rajna il-bdul tal-network ta' drenaġġ fej saħansitra kellna ninżlu anke 4 metri taħt il-livell tal-ma baħar, jiġifieri kien proġett komplikat fin-natura tiegħu. Rajna wkoll il-bdil ta' servizzi tal-ilma. Jiġifieri kien proġett li għalina qed inkabbru l-kapaċità u nbidlu s-servizzi għal 20 ta' snin li ġejjin. Ix-xogħlijiet inkludew ukoll rikostruzzjoni ta' triq bl-użu ta' bażi tal-konkrit u rinforzar bl-użu ta' mexxa l-aktar saħħa strutturali, kif ukoll bankini ġodda madwar it-toroq. Il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli qalet li dawn huma tip ta' investimenti li l-Gvern qed jaħdem fuqhom fejn tittejjeb l-infrastruttura b'mod sħiħ. Is-Sindku Scott Camilleri qal li dan il-proġett huwa pass importanti biex is-sistema ta' drenaġġ f'Birzebbuġa tkun aktar sostenibbli u adegwata għal ħtiġijiet tal-futur. Intqal li f'din iż-żona bħalissa qed jingħalqu xogħlijiet infrastrutturali mid-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi.